Il-Ministru Konrad Mizzi ammetta li l-Malta għandha d-dejn mal-Enemed, iżda mistoqsi għal darba darbtejn minn Net News Konrad Mizzi ma rridx jgħid kemm għandha tagħti l-linja nazzjonali tal-ajru lill-Enemed. Ministru, l-Malta kemm għandha tagħti lill-Enemed għal dak li xasama fuels? L-Malta topera b'mod kummerċjali u bħal airlines kollha għandha 90 days credit. Bħal kull airline oħra ma' 90 days dejjem tħallas lill-Enemed u l-ħlas huwa konstanti. Qed tisemma figura ta' 20 miljun euro inta li mhuwiex il-każ x'inhi mela figura? Ma nafx ngħidlek id-dettalji operational għax il-fuel cost jinbidel minn ġimgħa l-ġimgħa jiddependi x'għaddej fis-sajf jew fix-xitwa. Ir-realtà hija li hemm 90 day credit u ma' 90 days dejjem jitħallas il-kont tal-fuel. Dan il-fatt il-Ministru Konrad Mizzi ammetti wkoll aktar kmieni din il-ġimgħa fil-Parlament bitweġiba l-mistoqsija parlamentari tal-wib tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista Robert Kutajjar. Ftit tal-jemilu, il-Ministru Konrad Mizzi ħareġ jiftaħar li l-Malta għamlet il-qlieħ, iżda bħal kull ħaġa li mismaħħa Konrad Mizzi wieħed irid jara lil hinn minn dak li jidher u jipprova jiskopri dak li hu moħbi. Fil-fatt, rapporti persistenti jgħidu li fil-waqt li l-Malta għamlet qlieħ rappurtat ta' ftit iktar minn miljun euro, l-istess Malta għandha dejn mal-kumpanija Enemed li jlaħħaq l-20 miljun euro. Fil-Parlament Konrad Mizzi qal li l-Malta m'għandix dejn fl-ammont imsemmi, iżda ammetta li hemm djun fil-konfront tal-Enemed u qal li dawn qed jitħallsu. F'mistoqsija parlamentari oħra, deputat Ryan Kallu staqsek hux minnu li l-Malta għandha mill-inqas 10 darbit aktar dejn milli għandha qlieħ. Il-Ministru Konrad Mizzi għal darb'oħra ma weġibx iżda fl-istess waqt qal li l-Malta għandha dejn mhux biss mal-Enemed iżda anki ma' kredituri oħrajn.